Fl-ewwel xahar tas-sena l-ġdida bħala parti mill-budget għall-2026, il-Ministeru għall-Politika Soċjali qiegħed jimplementa 27 miżura soċjali b'investiment totali ta' 165 miljun euro. Dawn il-miżuri partikolari huma mirati għall-anzjani u l-pensjonanti tal-lum u ta' għada, għall-familji bit-tfal u għall-persuni bidħul baxx jew li jinsabu bla xogħol. Il-benefiċċji jinkludu żidiet fi Children's Allowance, fl-għajnuna supplementari, fil-benefiċċju addizzjonali tal-kola, kif ukoll fil-pensjonijiet tal-irtirar, tal-invalidità, tar-romol u tad-diżabilità. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Palazzo Ferreria, direttur ġenerali fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali George Cremona spjega fid-dettall il-miżuri li jolqtu lil pensjonanti li jmorru lil hinn miż-żieda li ħadu l-pensjonanti kollha fil-pensjoni tagħhom. Fosthom il-pensjoni li tolqot lil dawk li twildu qabel l-1962. Minħabba li hemm numru mhux ħażin ta' beneficjarji madwar 20,000, allura se nkunu qegħdin naħdmu fuqha matul il-ġimgħa u x-xhur li ġejjin u kull min huwa eliġibbli se jkun qiegħed jitħallas. Għadej ukoll xogħol biex jiġu riveduti il-pensjonijiet tal-irtirar u tar-romol wara li bdew jitħallsu bir-rati l-ġodda. Miżura ta' romol hija li fis-snin li moddija kienet daħlet miżura fejn kull armel jew armela li kellu dritt tal-pensjoni f'ismu beda jirċievi l-pensjoni sħiħa tal-konjuġi li ġie nieqes u allura fis-snin ta' wara daħlet ukoll miżura għal dawk il-romol li m'għandhomx dritt għal pensjoni f'isimhom. Fl-istess waqt qed jiġu proċessati żewġ miżuri oħra, il-ħlas ta' 200 euro lil pensjonanti tas-servizz u miżura ġdida għal pensjonanti miż-żewġin li jinsabu fuq il-pensjoni minima bil-ħsieb li dawn il-proċessi jitlestew sa Mejju li ġej. Ingħad ukoll li f'Jannar twettqu diversi miżuri oħrajn fosthom iż-żieda ta' 500 euro fil-bonus ta' twelid u tal-adozzjoni, ħlas sħiħ ta' assistenza soċjali lil ġenituri mhux miż-żewġin li jgħixu mal-ġenituri tagħhom, titjib fil-benefiċċju tal-qatt u mediċini b'xejn għal benefiċjarji tal-għajnuna supplementari. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon spjega kif dawn il-miżuri juru politika soċjali mifruxa li qed tasal għand kulħadd u elenka wkoll miżuri li fi kliemu jagħmlu ġustizzja mad-tbatija li kkawża ħadd ieħor. Qal li flimkien dawn il-miżuri jkomplu jsaħħu x-xibka tas-sigurtà soċjali, banċar illi ħadd ma jitħalla jaqa' lura.